Inti x'jism? Natalie. U għara, għandi dan ukoll. Allura, dan il-full-time job tiegħek? Għax tiġġerra naqra mat-toroq tejja naħseb li Dan ix-xogħol tajjeb għalija tafx, għax nagħmlu fil-ħinijiet tiegħi u kif irrid jien. Tajjeb. L-iktar jekk għandek it-tfal. Minix miż-żewġa, għax jisu ħadd ma jridni lili. Għax jien irid nieħu ħsieb missieri għax invalidu. U kull ġuvni li jkolli dejjem jispiċċa jgħidli li għalija l-ewwel jiġi missieri u wara hu. Intom minn daw biss bijaw? Le, għandna ħafna iktar affarijiet. Ara. Għandkom il-ħwejġ ta' tfal ukoll. Mela rax tagħmel u erġaddi taf ħataqdini għan-nepotijiet. Kważi lest, ma kellha xejda l-wajer biss. Issisma minni u għamel friends miegħu. Nagħmlu friend. Kemm nixtieq ma naf li kollu għal xejn. Missieri dejjem ħadem bla ktieb. Qatt ma ħallas bolla u kien kuntent bli jagħtuh tas-social service għax ma jaħdimx. Anzi, mhux talli hekk, kien iħoss li bekk qed jigwadanja. U talli ma kienx jaħdem u kien jirreġistra, kien iħallas inqas fuq id-dawlu l-ilma wkoll. U ammok. Ommi mardet u ħallitna miskina. Meta missieri marat u spiċċa bil-kemm jista' jimxi, ma setax jaħdem u spiċċa jgħix biss bir-relief. Lanqas pensjoni tal-invalidità ma jista' jieħu, jien mort niċċekkja. Imma qalu li biex tieħu l-pensjoni tal-invalidità tkun ħallast il-bolla li hu qatt ma ħallas. U issa meta jagħlaq 62 fejn suppost jieħu pensjoni tal-età u tkun naqra tajba, laqqas dik ma jista' jieħu għax qatt ma ħallas xejn. U waqa' fuqi ħasra biex nieħu ħsiebu u sallabni lili, ma mhux saħallih waħdu miskien. Ħalissa kull ma jieħu huwa l-inqas. U meta jagħlaq 62 ħajjieħu biss il-pensjoni tal-età. Li hija baxxa qaluli, sintendi, mhux bħal persuna li jkun ilu għamru żmienu iħallas il-bolla. Waqa' fuqi biex nieħu ħsiebu u sallabni. Min din l-istorja naraw l-importanza li persuna li taħdem mod legali u tħallas il-kontribuzzjoni tas-sigurtà soċjali. B'dan il-mod kieku f'dan il-każ Missier Natalie kien jieħu pensjoni tal-invalidità u mhux ir-relief li kienet tkun ferm iżjed u fil-futur meta jasal biex jilħaq l-età tal-pensjoni jieħu pensjoni tal-irtirar u mhux pensjoni tal-età.